Ħanisma' ċabxi fejja, Sinjuri, merħba lill-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Robert Abela. Ħana rakom. Il-kampanja is-saħħa lil Maltin hija bbażata fuq in-nies. U allura il-Prim Ministru flimkien mal-mara tiegħu Dr. Lidia Abela ikomplu jiltaqgħu man-nies propju fid-dħul ta' din l-attività hawnhekk f'Ħażabbar. Grazzi li tinsabu hawnhekk u qegħdin tagħtu merħba sabiħa lill-Prim Ministru Dr. Robert Abela li bħalissa jinsab dieħel propju hawnhekk taħt it-tinda fl-ewwel mastreli illi għandna f'din il-kampanja elettorali li se twassalna sa 8 ta' Ġunju illi ġej u lilin flimkien mal-kandidati tal-Parlament Ewropew, flimkien mal-kandidati tal-elezzjoni tal-Kunsill Lokali hawnhekk. Grazzi tal-merħba kbira nilqgħu magħna lill-Prim Ministru ta' Malta, Dr. Robert Abela. Ħażabbar u l-poplu Malti għawċi jagħtu merħba lill-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' Sinjura tiegħu Dr. Lidia Abela li jinsabu hawnhekk għal din l-ewwel mastreli li għandna f'din il-kampanja elettorali li ser twassalna sa 8 ta' Ġunju u lilin. Il-poplu Malti għawċi għandu dmir tiegħu li joħroġ u jivvota lill-kandidati kollha għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Laburista, il-kandidati kollha għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'isem il-Partit Laburista f'kull lokalità. Sinjuri, merħba lill-Prim Ministru Dr. Robert Abela. Grazzi ta' din il-merħba sabiħa. Grazzi minn qalbna ta' din il-merħba sabiħa hawnhekk f'Ħażabbar. U ekku dal-waqt ser nkunu qegħdin ingħaqdu f'xandira diretta fuq it-televiżjoni u fuq ir-radju fuq il-medja soċjali tal-Partit Laburista. U allura inħeġġu lil kulħadd sabiex naturalment isegwi b'attenzjoni id-diskorsi importanti matul din il-kampanja elettorali. Illum ukoll hawnhekk f'Ħażabbar fejn ser nagħtu bidu għal din l-attività propju issa. Fakkarkom ukoll li l-lum nofsinhar ser inkunu qegħdin inxandru
il-Maratona ġbir ta' fondi live fuq it-televiżjoni u naturalment live fuq ir-radju wkoll u ser ikonna wkoll numru ta' affarijiet interessanti li ser ikonna matul din il-ġimgħa bħala parti mill-kampanja elettorali. Propju għada, it-2-6 ta' Mejju, il-Prim Ministru ser ikun fil-5:15 ta' ġorni San Ġiljan. Mbagħad flaxija ser ikonna intervista fi pjazza tal-Mellieħa fis-6:30. It-tlieta ser ikonna attività fi triq fil-Gudja fil-5:30 ta' wara nofsinhar. Mbagħad fl-Imsida ser ikonna attività fis-6:30 ta' filgħaxija. Nhar l-erba' għandna żewġ attivitajiet ukoll fil-5:30 f'Ħall Safi u fis-6:30 f'Ħalluqa. Sinjuri mill-ġdid, merħba lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela flimkien mal-mara tiegħu Dr. Lydia Abela f'din l-attività f'Ħażabbar. Bħalissa l-Prim Ministru jinsab jiltaqa' mal-kandidati u għedku. Prim Ministru qalb in-nies, kampanja is-saħħa lil Maltin li propju tajna l-bidu tagħha fl-ewwel ta' Mejju f'jum il-ħaddiem għall-qalb il-Maltin u l-Awċin, il-ħaddiem għall-qalb il-Partit Laburista. Vixin in-nies, vixin in-nies. Merħba sabiħa. Nfakru l-Maltin u l-Awċin kollha li war nofsinhar huma mistiedna sabiex ikunu magħna fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun għall-Maratona ġbir ta' fondi li ser tibda f'nofsinhar sal-11 ta' filgħaxija. Illum il-Ħadd 5 ta' Mejju. Il-Ħadd li ġej għandna mastreli oħra din id-darba se tkun fil-Pjazza tal-Mosta. Fil-Pjazza tal-Mosta il-Ħadd li ġej fl-10:30 ta' filgħodu ser ikonna mastreli oħra indirizzata mill-Prim Ministru. Naturalment ġimgħa sħiħa ta' attivitajiet din il-kampanja elettorali ma taqta' xejn qrib in-nies, viċin in-nies, flimkien mat-tim ta' kandidati, flimkien mal-Prim Ministru l-mara tiegħu, il-familja kollha Maltija u Awċija li tingħaqad magħna. Sinjuri, mill-ġdid merħba lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela f'Ħażabbar. Sinjuri merħba, f'Ħażabbar f'xandira diretta fuq One Radio Televizjoni, xandira diretta wkoll fuq il-medja soċjali tal-Partit Laburista. Qegħdin f'Ħażabbar ma nistax ma nibdix billi nawgura lit-tim tal-futbol ta' St. Patrick's li ġew promossi għal Premier Division. Mhux hekk bix-xiera. Nieħu l-opportunità wkoll li nfakkarkom li din hija il-qofol tal-ġimgħa nistgħu ngħidu hekk issa kull ġimgħa ser ikonna mastreli kull nhar ta' ħadd filgħodu kif qedtilkom illum ninsabu f'Ħażabbar il-ġimgħa li ġejja hekk Alla jrid inkunu qegħdin il-Mosta filwaqt li jkollna ġimgħa sħiħa ta' attivitajiet kull ġurnata viċin in-nies. Nibdew mill-5:15 ta' flaxija fis-6:30 u ħafna attivitajiet oħra kuljum. Ma jistax jonqos li llum magħna għandna lill-kandidati li ser ikunu qegħdin jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Allura bix-xieraq li jiena nilqa' magħna lil Alex ta' Ġussaliba, Claudette Abela Baldacchino, Daniel Attart, Clint Azzopar de Flores, Thomas Bajada, Jesmond Bonello,
Steve Ellul, Jasmond Marshall u Marija Sara Vella Gafa. Nilqgħu wkoll lill-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali f'isem Ħażabbar u sinjuri nagħtu merħba lil Joseph Aġus, Martina Baldacchino, Patrick Barbara, Kevin Barun, Jorge Grek, Mark Grek, Mario Rodo, Toshera Xkembri, Charles Xikluna, Ludgardo Xikluna u Mark Vella Bonnici. Wasal il-ħin sabiex nistieden l-ewwel kelliem madwar 3 xhur u 5 tiem ilu propju fl-ewwel ta' frar kulħadd sema bla dubju ta' xejn fuq l-iskema stabbiltà. Kien il-moħħ wara din l-iskema flimkien mal-Prim Ministru, mal-Kabinett u mat-tim ta' tmexxija fejn għall-ewwel darba fl-istorja irnexxielu jaqgħad il dawk kollha stabbilimenti li jbiegħu l-affarijiet ta' kuljum, l-affarijiet bżonjużi tal-poplu Malti Wawċi flimkien biex flimkien tkompli titraħħas il-ħajja. Sinjuri nagħtu merħba mill-qalb il-Ministru Silvio Xkembri. Grazzi Ħażabbar ta' dil merħba hekk sabiħa. Iż-Żabbarin, poplu li jaf x'jiġifieri ġiela ta' twemmin tiegħu. Il-poplu Żabbari li dejjem kien hemm fil-mument tal-prova, il-poplu li kien ċentrali fl-irvellijiet tal-28 ta' April tal-1958. Il-poplu ta' Tony Caligari, mitfun fil-mizbla għat-twemmin tiegħu. Il-poplu ta' Agata Barbara li marret il-ħabs ta' twemmin tagħha. Kemm għadu relevanti il-kliem tal-Periddu minn Kumintov fej qalilna li jekk inkunu ġwejja aħna jisħtuna uliedna u uliedna. Issa huwa l-jum li kull Malti u Maltija bigburija tajt li jiena qiegħda hawn għax Malta tiġi l-ewwel u qabel kollox. L-ewwel u qabel kollox. Aħna ħbib tiegħi, aħna tlajna nafu li mhux faċli li tkun laburist. Aħna tlajna nifmu li se nsibu l-mewġ kontrina. Tallimna nawmu f'baħar imqalleb spiss. Kbirna nafu li kull ċaqliqa laburista se ġġib magħha reazzjoni. L-establishment jagħmel minn kollox biex ma jħallix lill-Partit Laburista fil-Gvern. Mhux biss għax jemmnu li huma għandhom dritt sagrosant li jmexxu dan il-pajjiż, iżda għax huma granfati mal-poter biex ma jitilfux okkażjoni waħda li jgawdu minn dak li dejjem gawdew. Ħarsu lura lejn l-istorja minn Manuel de Meclau u waraw kif għaliex da tkellem għan-nies biex itejjeb il-qagħda tan-nies ħarġu għalih għal bniedem wieħed biss. Klassijiet għolja, il-Kurja u l-Ingliżi dak iż-żmien ħalqu. Eżiljawh, fejn ħallewh imut il-barra minn pajjiżu u minn familtu biex imbagħad indifen f'post li ma nafux fejn. Araw xi ġralhom l-ewwel laburisti li belaw l-interdett fis-snin ta' qabel it-tieni gwerra dinija. Dakinhar ukoll attakkahom l-establishment kollu. Kien żmien il-gvern tal-Compact li kellu sem qawwi minnu l-Partit Laburista dak iż-żmien. Meta bdew jitlu l-ewwel servizzi soċjali u l-lingwa Maltija bdiet issib posta. Tafu x'għamlu n-nazzjonalisti dakinhar? Marru l-qorti biex jannullaw il-liġijiet kollha li l-gvern għamel favur in-nies. Tafu x'għamlet il-qorti dakinhar? Laqgħet it-talba tan-nazzjonalisti
u ħasret il-liġijiet kollha li kienu favur tagħkom. Qed tiskantaw, qed tiskantaw bis-santwarju tal-establishment kif qed iġibruh illum il-ġurnata. Illum mhux eċċezzjoni. Però in-nies fehmu li l-partit tagħhom huwa l-Partit Laburista. Rebħa fuq oħra bla preċedent. Konna nistaġbu għaliex kienu jirbħulna bi 13,000 vot. Illum id-distak tagħna fuqhom huwa bil-ferm akbar. Bl-aħħar elezzjoni tintrebaħ mill-Prim Ministru Roberta Bela bl-akbar ammont ta' maġġoranza fl-istorja ta' pajjiżna. L-akbar maġġoranza. Ifmu aktar għaliex l-establishment reġolla rasu. Ifmu aktar għaliex dan huwa aktar iż-żmien li rridu nduru mal-Partit Laburista. Ħalli l-poplu jiqpa jkollu il-partit li jixraqlu iżda fuq kollox il-pajjiż li jixraqlu. Bibtijaj, ninsabu lejliet elezzjoni importanti ħafna l-pajjiż. Li se tiddetermina jekk tkunux intom il-poplu bil-vot tagħkom li tiddeċiedu min imexxi l-pajjiż jew jekk tħallux lill-establishment jieħu s-saħħa bit-tentakoli kollha tiegħu sabiex ikunu li jiġbed l-ispak. Din l-elezzjoni iva hija elezzjoni fejn se nażlu l-kunsilli lokali tagħna u hemm ukoll għandna l-aqwa kandidati ġewwa kull lokalità. Ħatkun ukoll elezzjoni fejn ħatażlu r-rappreżentanti tal-Parlament Ewropew u hemm ukoll għandna 9 kandidati mill-aqwa li jħobbu lil Malta u għawdex tagħna qalbhom dejjem u kullimkien. Dejjem u kullimkien. Pero din l-elezzjoni bibtijaj tmur li l-imminem. Illum ninsabu f'salib it-toroq. U intom tridu tażlu fl-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju li ġej li ma triq irridu nieħdu. U l-għażla hija ċara. Jew ħatatu s-saħħa lix-xibka tal-ħażen, jew ħatatu s-saħħa lil Roberta Bela, lill-Partit Laburista biex ikopri jmexxi dan il-pajjiż. Iżda jekk tittatu s-saħħa lil Roberta Bela, mhux inċabx fuqha u rridu inxamru l-kmiem u nikkonvinċu lil kull Malti u Awċi sabiex joħroġ jivvota fl-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju. Bibtijaj, żommu f'moħħkom din, aħna ta' kuljum, Prim Ministru, Deputat Prim Ministru, Ministri, Segretarji Parlamentari, Kunsilliera, Membri Parlamentari Laburisti, kandidati għal Parlament Ewropew, aħna ta' kuljum naħdmu biex inġibu l-ġejt, ħaddieħor jaħdem biex jara kif ħajkasbar isem pajjiżna u jagħmel il-ħsara. Dawk li jippretendu għal jafu kollox, li tagħhom biss tajjeb, li huma biss għandhom dritt divini mexxu dal-pajjiż. Kienu qalulna Labour won't work, tiftakruha. Bibtijaj, grazzi għat-mexxija ta' tfal tal-ħaddiema, din is-sena Malta għandha l-ikbar rata ta' tkabbir ekonomiku mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. U mhux biftit, 6 darbiet akbar mill-medja. U di mhux biżżejjed. Is-sena d-dieħla wkoll li kollna l-ikbar rata ta' tkabbir ekonomiku. U Prim Ministru, di mhux biżżejjed ukoll wettek li l-mira tagħna ta' din is-sena ħatkun li jkollna l-ikbar investiment dirett barrani li qatt kellna fl-istorja ta' pajjiżna. Però għaliex irridu dal-investiment aħna? Għaliex aħna gvern li jisma'. Smajnikom meta tulna li vera mawx problema tal-qatt.
li l-pajjiż miex il-qudiem. Però issa tridu li s-saħħa tal-pagi tkun iktar b'saħħitha. Tridu l-opportunitajiet tax-xogħol joffru pagi b'kundizzjoni taħjar. U dak li qegħdin nagħmlu. Jumejn ilu stess ħabbart b'60 miljun euro disa skemi tal-Malta Enterprise sabiex naraw kif ħanattiraw lej pajjiżna dak l-investiment li jirrekjedi inqas art imma li joffru pagi b'kundizzjonijiet ħafna aħjar ħankomplu nollu lejxin ta' pajjiżna. U għaw Prim Ministru, xtaqt intik daqxej aħbar. Tiftakar is-sena l-oħra kien hawn kumpanija tal-iGaming, kumpanija b'saħħitha ħafna, li minħabba t-tibdil leġislattiv li kienet isir fuq livell dinji, fuq livell ta' tassazzjoni, kienet qalet li ħataqalaq xi dipartimenti ġewwa pajjiżna. U niftakru dak iż-żmien, kemm kien hemm min orok ideħ, kemm ferħu l-Partit Nazzjonalista x'daw bekk jiferħu, meta jkun hawn xi aħbar ħażina għal Malta. Però Prim Ministru kont qed li mur kellem lil dal-kap eżekuttiv u għejdlu x'qegħdin nagħmlu għaliex minkejja l-isfidi pajjiżna għandu futur sabiħ, għandu opportunitajiet. U jien hekk għamilt fil-bidu ta' frar, mort Londra, iltqajt ma' dal-kap eżekuttiv u spjegajtlu it-tibdil li qed nagħmlu, l-opportunitajiet, kif qegħdin naħdmu biex xorta nibqgħu kompetittivi. U għetlu, ejja nagħmlu ħaġa jiena u int. Tagħlaq xejn għalissa. Tina 3 xhur ċans. U jekk daw 3 xhur dak li qed tiweduk li ħanamlu ma jseħħx, ħud deċiżjoni tiegħek u aħna ma ngerfxux. 3 xhur għaddew Prim Ministru. U nhar il-ġimgħa fis-satej ta' war nofsinhar, rappreżentant tiegħu minn Malta batli u għalli Ministru, il-kap eżekuttiv ta' dil-kumpanija ra li dak li jettu li ħatamlu wettaqtuh kollu u bi pjaċir ninformak li l-operat tagħhom ħajjiqpa kollu kemm huwa Malta. Pero l-aħbar mhux dik Prim Ministru. Għaliex aħna kull sfida ndawru opportunità għalli li nhar il-ġimgħa ffirmaw kuntratt ta' post ġo ċentru ta' Malta u studio li kien ħajiftaħ barra mill-pajjiż fl-Unjoni Ewropea ħajiftaħ Malta u joħloq 700 impjieg ġdid din l-industrija. 700 impjieg opportunitajiet fejn hawn hemm il-fuq minn 150 persuna Malti u Awċi jaħdmu dan il-kumpanija. Dawn huma l-opportunitajiet. U din mhux biżżejjed. Il-ġimgħa d-dieħla ħanerġgħu niġu qudiemkom u nħabbru investiment ieħor. Ta' wara ħanħabbru ieħor u ta' wara ieħor. Dawn huma l-affarijiet sbieħ li rridu nagħtu lill-pajjiż. X'ma jiġġennux tal-establishment b'dan il-ġid kollu li qegħdin noħolqu. Għalhekk imbagħad tibda tifhem għaliex dil-ħsara kollha u jiena ma mmurx il-bogħod. Fil-pandemija tiftakru meta il-Prim Ministru, jien id-Deputat Prim Ministru oħrajn, konna naħdmu ta' kuljum biex naraw kif ħansalvaw il-ħajjiet u l-ħajja u l-għajxien tan-nies. Għaliex konna nafu li jekk pajjiżna mhux se jibqa' b'saħħtu ekonomikament, il-familji Malti u Awċin ħajbatu. U tiftakru dakinhar x'għamel Partit Nazzjonalista meta beda jxewwex u jirkeb fuq l-emozzjonijiet ġenwini tan-nies. Kienu qalulna il-vaċċin mhux soluzzjoni u bdew jgħidulkom ukoll tiftakru li qalulna l-vaċċin mhux soluzzjoni, għandna l-unika soluzzjoni hija l-lockdown. U l-istorja tatna raġun. Għaliex dakinhar meta bdew ixewxu ftakru, bdew jgħidulna kemm li anke l-Prim li aħna qattiela bdew jakkużawna. Bdew jgħidulna biex ibeżżaw li kull mewta li tissir intom qtiltuha dik il-persuna għaliex għalihom is-soluzzjoni kienet il-lockdown. Però l-istorja tatna raġun. Għaliex dawk il-pajjiżi li marru lockdown mhux biss kellhom iktar imwiet, iżda llum għandhom pajjiż imkisser ekonomikament. U dakinhar ukoll ħbib tiegħi
l-unika skop tal-establishment u l-Partit Nazzjonalista kien biex jiddistabilizza lil pajjiż. Dik hija li kienu qegħdin jagħmlu tal-Partit Nazzjonalista. Però ma ħallejnihomx u mhux ħanerġgħu inħalluhom. Ma ħallejnihomx u ma nħalluhomx. U nagħlaq hawnhekk. Bib tiegħi fl-ewwel ta' Mejju kont bħal ħafna minnkom il-belt u ltqajt ma' bib tiegħi rajtuha ma raħċa li duka. U għalli xi ħaġa li għandu raġun. Għalli Bernard Grek ta' pari lill-Laburisti biex jivvotaw lill-Partit Nazzjonalista. Is-serħilu dan qas il-Nazzjonalisti ma jisimgħu minnu, waħseb għarga ma jisimgħu l-Laburisti. Però għandu raġun. U nixtieq inti komparir jiena hawnhekk illum. Il-parir huwa wieħed. Ivvotaw lil min tridu. Però jekk tridu tiqpaw tieħdu s-sussidji fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, l-unika għażla hija Partit Laburista. Jekk tridu tiqpaw tieħdu s-sussidju fuq il-fuel, l-unika għażla hija Partit Laburista. Jekk tridu tiqpaw taraw żidiet fil-pensjonijiet u mhux friża, l-unika għażla hija Partit Laburista. Jekk tridu tiqpaw taraw childcare b'xejn, l-unika għażla hija Partit Laburista. Jekk tridu tiqpaw inżidu l-istipendji, l-unika għażla hija Partit Laburista. Jekk tridu niqpaw inżidu children's allowance, l-unika għażla hija Partit Laburista. Jekk tridu niqpaw nindirizzaw l-inflazzjoni, l-unika għażla hija Partit Laburista. Jekk tridu niqpaw ngħinu l-first time buyers, l-unika għażla hija Partit Laburista. Jekk tridu niqpaw nibagħtu ċekkijiet mhux taxxi, l-unika għażla hija Partit Laburista. Jekk tridu niqpaw nagħmlu budgets bla taxxi, l-unika għażla Partit Laburista. Jekk tridu niqpaw nattakkaw l-inflazzjoni bi-stabilta, l-unika għażla hija Partit Laburista. Jekk ma tridux li jkun hawn problema ta' qatt, l-unika għażla hija għalhekk fl-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju ejja nagħtu s-saħħa liż-żgħażagħ tagħna, ejja nagħtu s-saħħa lill-anzjani tagħna, lill-pensjonanti tagħna, in-negozji, is-saħħa lill-komunità LGBT, is-saħħa lit-tfal, is-saħħa lill-annimali, is-saħħa lill-Prim Ministru Robert Abela biex ikompli jmexxi dal-pajjiż. Is-saħħa lill-Maltin u lill-Lawċin. Grazzi. Grazzi u proset tassew lill-Ministru Silvio Xkemri li kien l-ewwel kelliem f'din il-Mastrelli hawnhekk f'Ħażabar. U issa kif inhu xira nagħtu merħba mill-ġdid u nħalli f'idejha d-diskors il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Grazzi Zabbar ta' dil-merħba verament sabiħa. Grazzi minn qalbi. Niġi hawnhekk fostkom wiċċi minn quddiem u niġi hawn biex nitkellem magħkom dwar dak li qegħdin inwettqu flimkien. Mhux waħdi, imma magħkom, mat-tim b'saħħtu li għandi madwari. Dak li qed iwettqu ta' fuq tħossuh, imma nemmen li rridu nagħmlu aktar. Għalhekk jiena rrid nitkellem magħkom dwar dak illi fadlilna nwettqu għal dan il-pajjiż li tant inħobbu. Din il-kampanja is-saħħa lil Maltin hekk tfisser. Li nibnu fuq il-kisbiet l-għamel pajjiżna u nagħmlu aktar. Għalhekk is-saħħa f'idejkom. Intom tridu tatuna dik is-saħħa, il-fiduċja biex dejjem inkomplu wettqu. Li nagħtu pjana l-lokalitajiet tagħna mibni madwar il-bżonnijiet tagħkom kollha. Li nitkellmu dwar x'Ewropa rridu. Li nibagħtu fil-Parlament Ewropew Maltin li jħobbu lil pajjiżhom u mhux lill-karriera tagħhom.
Għalina il-politika hija għodda biex bijan wettqu l-ġid. Għalhekk fdajtuni bl-ewwel mandat tiegħi sentejn ilu biex 1000 proposta nagħmluhom 1000 kisba għal pajjiżna. U se naħdem b'saħħti kollha biex dak li wedna wettquh kollu. Issa araw ħaddieħor għalilna kemm se jiġġieldilna. Ħaddieħor għalilna lill-Labor spiċċa. U jattakkana fejn jidher u jipprova jattakkana wkoll fejn ma jidirx. Il-ġimgħa saqsewni min huwa l-establishment. Intom tafu min huwa l-establishment għax tafu sew x'deċiżjonijiet ħadu għal din naħa tal-pajjiż. Dawk li għalihom dawn in-naħat ta' Malta kienu tajba biss għall-miżbliet. U ngħid jien kieku tgħid imqar kienu ħallew lil din naħa ta' Malta bla proġetti, dak kien ikun diġà ħażin, imma tgħid ħallewha bla proġetti, imma le. L-establishment f'dawn id-naħat ta' Malta kien jagħmelhaw dak il-proġetti li ma ritħadd. Power stations li kienu jaħdmu bil-heavy fuel oil. ċmieni li kienu jarmu trap iswed fil-pulmuni tagħkom u tawliedkom. Impjant ta' riċiklaġġ li kien irejjaħ u waqqas biss tiftaħ tieqa bir-rieħa. X'ma jafx min huwa l-establishment minnu min-naħa t'isfel ta' pajjiżna. Da żgur li jaf għax dak kienu d-deċiżjonijiet li ħadu għalikom. Dak l-establishment li l-poplu xeħtu u tefaw il-barra. U le, mhux se jwaqqafna milli nkomplu nwettqu l-pjan li jaħnanna l dan il-pajjiż. Serħu raskom li se nibqgħu dejjem immexxu l dan il-pajjiż il-qudiem. Għaliex bikom magħna aħna lesti biex nibqgħu nagħmlu l-ġid. Però fuq kollox ngħid ejja nibqgħu maqudin. Mhux biss bħala partit, mhux biss bħala moviment, iżda wkoll bħala pajjiż. Għaliex jien nemmen li din li ġejja mhijiex elezzjoni tal-partiti, din hija elezzjoni li fl-aħħar mill-aħħar tiddetermina x'Malta rridu. Kull meta kellna sfida aħna u sfidi kellna fuq li kellna qatt ma qatt tiwwaħħal f'dak jew fl-ieħor u qatt ma qtajt qalbi. Qedtilkom tafu x'qedtilkom kull meta kellna l-isfidi. Komplu waħdmu. Ħudu ħsieb il-familji tagħkom għaliex huwa għalhekk li intom sliftuna l-fiduċja tagħkom biex intom tkunu tistgħu tiffukaw fuq ħajjitkom u l-inkwiet u l-isfidi nerfgħuhom aħna u nelbuhom aħna. Però llum nerġa' niġi hawn u nitlobkom dik il-ħaġa waħda illi tlabtkom dejjem li nibqgħu maqudin bħala pajjiż wieħed, maqudin bħala pajjiż wieħed. Tħallux lil min jipprova jifridna. Pajjiżna jibqa' b'saħħtu meta jkun maqud, meta naħdmu għal xulxin b'imħabba lejnu għal pajjiżna. Araw għalihom il-kilba l-poter l-ewwel għalina Malta l-ewwel u Malta l-ewwel u qabel kollox. Aħna lek nirnexxu insemmi kemm nagħti eżempju wieħed għax Silvio ġata eżempji tajbin. Meta ffaċċajna l-FATF dik li hija magħrufa bħala l-Grey List. Meta dakinhar jien flimkien ma' dawk li kienu qed jgħinuni konna nafu li qed inħallsu l-prezz, nerfgħu il-pis texieren ta' snin ta' riformi ta' bidliet li suppost saru u ma kienu saru. Lanqas għal mument wieħed li hu wieħed qatt ma ddili minn moħħi li mmur barra minn pajjiżna u noqgħod iwaħħal f'dak jew fl-ieħor jew f'ħaddieħor minflok mort barra minn Malta biex nuri kemm dal-pajjiż huwa b'saħħtu, kemm dal-pajjiż kien mexa l qudiem, kemm dal-pajjiż kien għamel bidliet u riformi kbar,
għax jien dejjem niftaħar pajjiżi u niġġieled biex nibqa' mmexxih il-qudiem. U dakinhar tkellimt kont ukoll dwar li ebda pajjiż mu perfett, però ma kontx lest inħalli illi Malta tiġi stmata differenti minn pajjiżi oħra. U x'sibt f'da kollu? X'sibna f'da kollu? Sibt oppożizzjoni, sibt kap tal-oppożizzjoni li lejlit id-deċiżjoni fuq il-grey list kiteb ittra mimlija ħsara lil min kellu jiddeċiedi dwar pajjiżna u din kruċjali li tiftakruha din l-ittra li kitbu biex ifixklu lil pajjiżna lejlet id-deċiżjoni. Rridu jfixkluna imma xkonna maqudin rebħet Malta. U dal-ostakolu għal ibnieħ ta' fuqala għax bħala poplu inaqadna professjonisti, esperti, in-nies li servew b'ħafna lejaltà fiċ-ċivil, poplu sħiħ maqut wara pajjiż, maqudin irbaħna u jekk se nibqgħu maqudin, hekk se nerġgħu nirbħu. Għaliex waqt li huma jiddelettaw bil-qtiħ qalb aħna niffukaw fuq il-kuraġġ. Nhar it-tlieta li għadda kellna il-kabinet man nies, kellna fostna l-investituri, kellna n-nies li jaħdmu fl-ekonomija u tkellmu magħna dwar is-suċċess ta' pajjiżna. Tkellmu dwar l-istabbiltà illi qed isibu f'pajjiżna, dwar kif se jkomplu jkabru l-biżniss tagħhom, dwar kif se jkomplu jimpjegaw aktar nies. U l-ġimgħat li ġejjin kif ġa tajjeb semma Silvio se jerġgħu ikunu ġimgħat illi juru s-saħħa ta' dal-pajjiż fil-qasam ekonomiku, fil-qasam tax-xogħol. Se nkunu qed nuru bis-saħħa li aħna is-setturi l-ġodda, is-setturi speċjalizzati, mhux biss nitkellmu dwarhom, imma ġibniehom hawn, se nżommuhom hawn u se nibqgħu nġibuhom hawn bis-saħħa. L-istess stennew aktar aħbarijiet b'saħħithom fil-qasam soċjali u dak tal-appoġġ għall-familji. Għax aħna irridu nibqgħu dejjem inkabru l-ekonomija tagħna biex minna igawdu n-nies. U ħanamel punt ċara hawnhekk. Jekk hawn xi ħadd li qed jippretendi illi għax ġejja l-elezzjoni aħna ma wettqux il-miżuri tal-budget qed jarralu u qed jarralu bi kbir. Aħna elezzjoni u mhux kull kelma li nagħtu fil-budget inwettquha sena wara sena wara sena. Hemm ninvestu l-miljuni b'inizjattiva waħda biss, iċ-ċekk li nqasmu lil ħaddiema fl-aħħar 7 snin xħetna fil-bwiet tal-ħaddiema tagħna 130 miljun euro fil-bwiet tal-ħaddiema tagħna b'inizjattiva waħda biss. U intom tafu elezzjoni u mhux dak iċ-ċekk irċevejtuh kull sena. Elezzjoni u mhijiex aħna dejjem magħkom u warajkom. U araw mal-Partit Nazzjonalista issa, araw mal-Partit Nazzjonalista. Elezzjoni jew mhix, dak iċ-ċekk ma kontu tirċifuh qatt, għax qatt ma kienet fil-manifest tagħhom dik l-inizjattiva tafu x'kontu tirċievu. Elezzjoni jew mhijiex, kontu tirċievu għejduli. Kontijiet dejjem ola għax huma l-partit tal-awsterità u mhux tal-ġid. L-istess imbagħad kemm gergru kif kienu gergru kontra l-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-oli tal-ħajja li daħħalna. Mekkaniżmu illi sal-aħħar ta' dis-sena se jkun ħalla kważi 46 miljun euro fil-bwiet tagħkom, fil-bwiet tal-familji tagħna. Issa lestu ruħkom illi kif ikompli jitħallas dal-mekkaniżmu lilkom dawk illi ta' parsi għandhom għal-qalbhom il-ġid tagħkom se joħorġu
jitkellmu kontra, imma xorta se nħallsukom. U ibqgħu ċerti wkoll illi l-istess se jagħmlu meta nagħtu l-ewwel ċekk ta' 500 euro mit-tlet ċekkijiet ta' 500 euro li se nkunu qegħdin nagħtu lil dawk il-ġenituri ta' tfal tagħna illi jibqgħu jistudjaw fil-livell post-sekondarju, però xorta se nħallsuhom. Jekk jaħsbu li dan gvern bħal tagħhom li jwiet u ma jwettaqx qed jarralhom, aħna nagħtu kelma u nżommuha. Aħna qegħdin hawn għan-nies u dak li wedna lin-nies iwettquh kollu. Wedna aktar spazji miftuħa u dan huwa wieħed mill-iktar proġetti li għandna l-qalbna. Nhar il-ġimgħa okkażjoni verament sabiħa kienet ftaħna spazju miftuħ mill-isbaħ ġewwa ta' Għali, proġett kbir fejn minflok dik li kienet fabbrika illegali tal-konkrit ta' min kellu l-impunità fi żmienhom, minflok għamilna spazju miftuħ għall-familji tagħna, spazju wkoll għall-kunċerti għax aħna rridu nibqgħu nimmodernizzaw u nagħtu faċilitajiet ġodda għal dan il-pajjiż u nistedinkom morru millum wara nofsinhar mal-familji tagħkom, gawdu l-ġurnata, strieħu mal-eżistakom f'dal-post, f'dal-pajjiż sabiħ. Bħalmaw ġewwa Ħażabbar għamilna u qed nibqgħu nagħmlu proġett importanti. Rridu nestendu l-Park ta' San Clement, irridu inkomplu ninvestu f'toroq aħjar u f'toroq isbaħ u f'aktar faċilitajiet għall-komunità tagħna. Dwar dan tkellimna aħna dil-ġimgħa dwar dal-affarijiet sbieħ. Meta ippreżentajt it-tim formidabbli ta' 9 kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, spjegajt kif se jaħdmu għal pajjiżna fil-for Ewropej. U fl-istess ħin, il-Partit Nazzjonalista dwar xiex tkellem. Tkellmu dwar min huma kontra. Tkellmu dwar min se jiġġildulu. Tkellmu dwar lil min se jkissru. Tkellmu dwar kif se jippruvaw jirbħu lura l-poter. Tkellmu għalihom infushom, ma tkellmux għalikom. U biex jagħmlu dan jaslu jaħdmu kontra Malta. U għalulna mbagħad li għalejk vera, kontra Malta, ma għalejk kontra Malta. Fl-aħħar jiem ħafna nies qalu li issa kemm vera din jifhmu aħjar. Qed jifhmu aħjar meta ngħidu li kull elezzjoni iva tibda xejn b'xejn. Kif ma nistgħu nieħdu xejn for granted. Nifhem l-sfidi se jkollna, sfidi se jibqgħu dejjem. Fdajtuni propju biex nelbu l-sfidi. Imma inwiġbu għall-sfidi b'kalma. U b'kalma kbira, bitwemmin tagħna li nsaħħu t-tajjeb u nirriformaw fejn meħtieġ. U fuq kollox billi nkunu maqudin bħala pajjiż, maqudin għax għandna pjana l-pajjiżna illi rridu nibqgħu nwettquh għax triduh intom maqudin pon wieħed se nkomplu nagħtu is-saħħa liż-Żabbarin, is-saħħa lill-Lawċin, is-saħħa lill-Maltin. Grazzi. Dak kien id-diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela f'Ħażabbar. Fakkarkom li daqs 40 minuta oħra nagħtu bidu għal maratona ġbir ta' fondi fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun u għalhekk inħeġġeġ lilkom kollha li qed tarawna bħalissa sabiex tkomplu segwuna jew fuq televiżjoni
jew inkella tistgħu tattendu wkoll fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Sinjuri, il-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela flimkien ma' sinjura tiegħu Dr. Lydia Abela hawnhekk f'Ħażabbar għall-ewwel mass rally organizzata f'din il-kampanja elettorali li ser twassalna sa 8 ta' Ġunju illi ġej u lilin is-saħħa lil Maltin. Grazzi telespettaturi semmija u dawk li tiseguna fuq il-medja soċjali. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.